Fl-Unjoni Ewropea huwa stmat li fl-2017 42% tal-iskart tal-pakkeġġjar tal-plastik ġie riċiklat. F'7 stati membri tal-Unjoni Ewropea aktar minn nofs l-iskart tal-pakkeġġjar tal-plastik ġenerat ġie riċiklat u dan skont statistika tal-Eurostat. B'kuntrast fl-2016 f'Malta 24% biss tal-pakkeġġjar tal-plastik ġie riċiklat. Bil-Eurostat tindika li għas-sena 2017 ma kienx hemm informazzjoni. Meta mqabbel mal-2005, ir-rata ta' riċiklaġġ tal-iskart tal-plastik żdied bi 18 il-punt perċentwali fl-Unjoni Ewropea minn 24% fl-2005 għal 42% fl-2017. Rapport tal-Kummissjoni Ewropea għall Parlament Ewropew ippubblikat f'Settembru tal-2017 jispeċifika li Malta taqa' lura f'diversi setturi tal-implementazzjoni tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea dwar l-iskart. Minn dan ir-rapport jirriżulta li l-Gvern Malti mhux ilaħħaq mal-miri ta' riċiklaġġ b'marġini qawwija f'diversi oqsma fosthom ir-riċiklaġġ, il-ġbir ta' skart midjar, il-ġbir ta' tamir elettroniku u elettriku, l-pakkeġġjar, il-karti u l-kartun u kif ukoll l-injam, il-metall u l-ħġieġ. L-istatistika tal-Eurostat tikkonferma li għalkemm iddaħħlu skemi ta' riċiklaġġ pajjiżna għadu lura f'dan is-settur bil-Gvern Malti klassifikat fl-aħħar post fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea.